M'għandniex aħna lill-bniedem qed ngħid jiena l-bniedem kif inhu quddiem Alla niġġudikaw aħna imma u Alla li jiġġudikah. Meta dan ifisser li inti għax din importanti wkoll meta tħares lejn dak li jiġri ma tażilx bejn it-tajjeb u l-ħażin, ma tiġġudikax bejn it-tajjeb u l-ħażin, ma jkunx hemm kriterju ta' x'inhu tajjeb u x'inhu ħażin. Kliem Ġesu ma jfissirx hekk. U rridu noqogħdu attenti li ma ninterpretawx hekk. Ġifieri, jekk jiena nara dak li hu ħażin, pereżempju, nara vjolenza domestika, abbuż, korruzzjoni, infedeltà, tkasbir tad-dinjità u l-ħajja tal-bniedem. Jien ma nistax ngħid le ma niġġudikax jien, ħallihom. Ma nistax ngħid hekk. Ħażin irid insejjaħlu ħażin. Ma nistax ngħid mhux kulħadd għandu l-ħażin tiegħu, speċi dawk ikomplu jien inkompli għax kulħadd midneb. Ma tistax tirraġuna hekk quddiem dak li hu ħażin. Ġesu jridna li l-ħażin insejħulu b'ismu. Il għaliex soċjetà li mhix kapaċi tiddistingwi bejn it-tajjeb u l-ħażin hija soċjetà imnawra.